E disa edizjoni tal-Qormi Bread Festival madwar il-Knisja ta' San Bastian nal-10 u l-11 ta' Settembru mis-7 u nofs il-qoddim. Festa ta' jkellu xorb għall-but ta' kulħadd fl-ambjent tradizzjonali tal-Furnar. Mużika tradizzjonali u moderna, il-kummidji ta' Kunċett u Marenton u l-ferrovija minn forn għal forn. Brigaliet qasmu b'xejn. Bread Experience intella minn żu. Għal ħafna informazzjoni qormibreadfestival.org, tħul u parking huwa kompletament b'xejn.